Serata tajba nilqakom mal prime time, is-serata tal-lejla waħda interessanti fil-fatt ħallaqakom ma' attur kantant li d-debut tiegħu kien fuq dan l-istazzjon madwar 15-il sena ilu fis-serje Dar tas-Soru. Ħallaqakom ma' Neville Refalo. Fl-istaġun televiziv li għadda lil-Neville konna naraw f'Division 7 jinterpreta l-karattru ta' Ħassan. L-sfortunatament fl-aħħar tas-serje Ħassan spiċċa tilef ħajtu. Kien jaf li Ħassan ħajspiċċa b'dak it-tmim li kellu mill-bidu tal-istorja, Neville. Apparti minn hekk ukoll nixtieq nisma' mingħand Neville ir-reazzjoni tiegħu meta iktar kmieni din is-sena sar jaf li ser ikollu tewmin. Nisimgħu dawn kollu mingħand Neville minn hawn ftit ieħor. Però issa qegħdin nilagħbu għall-jackpot ta' prime time, il-jackpot fi flus cash kontra 30 sekonda. Wasal il-ħin biex nlaqgħakom mal-mistieden tiegħi llejla. Kantant, attur, missier ta' tewmin u fl-aħħar staġun televiżiv konna naraw fuq one bħala Ħassan. Nilqa' miegħi lil Neville Refalo. Is-serata tajba, Neville, kif int? Nilqak għal prime time, għandu bżonn ftit dettalji tradizzjoni ta' prime time u kif noħodlok id-dettalji għandha ħafna mistoqsijiet u kurzitajiet. Isem ukoll jom? Neville Refalo. Refalo. Data ta' twelid? 17 ta' Lulju. 17 ta' Lulju. Fejn inti mwieled, Neville? Saint Luke dak iż-żmien. Gwarda manġa. Ilu ta'. Residenti? Ħattart. Ħattart. Professjoni? General manager. General manager, per ovvjament n-nis jafuk għax inti attur, kantant. Fil-fatt l-aħħar staġun televiziv, kulħadd kien jafek bħala Ħassan. Ejju, Ħassan 7. Sfortunatament, iva. Darba rajt intervista tiegħek, Neville, u inti jekk nikkwotak għedtek ara fuq Ħassan, niddeskrivejtu bħala wieħed li ma tantx fixxiet ħobb imma n-nies iħobbuh. Għal fejn deskrivejtu hekk? Għaliex, fil-verità kien karattru li għalkemm kulħadd kien jobbot, ġifieri, għax ira kien hemm ġifieri minn anke jibatli personali kien jgħidli kontra ġifieri, issu qed jibatli l-Ħassan, ġifieri. Ġifieri pratikament daqshekk kienu jaħduha personali. Iva, speċjalment meta għamilt ċertu affarijiet fid-dramma partikolari f'ċertu postijiet fid-dramma partikolari kien hemm ġifieri minn ħada kontra jgħidha. Ħada so. Però fil-verità kienu jgħidu li ħafna li tipo x-xenni tiegħek nħobbuhom. Għallix maderċ il-lum. Għax l-istoria kien tiegħek l-istoffa u kol pala. Eżatt. Tuġu kien iżu l-bedi tal-istoria. U allura iżu. Mil-bedu kon taf li ħajmut. Iwa, ma konċ naf kif. Iġveri pratikament kon taf kif ħajspiċċa, però x'kien se jiġri. Le, ma kellix idea xu l-direttur Jason sellimlu minn hawnhekk. Kienet ina dejjem next sejġri issa, mam sejġri ktar u dim ma konni xidea. Iġveri, min kien nistaqsik xħajġri u konta jidru ma tafx? Ma konx naf, vera. Min jaf kem ma kienu xiemnuk? Le, ħafna ma kienu xiemnuk fil-fat. Pero, vera ma nafx ta, vera ma nafx. Kull ma nafx xena li jmiss, għax nkun ħan il-film. Unni si jaxbuk biex iżomma mistura, pero kon naf l-ħammut. Neville, kif ħafna jafu, ovvjament inti kantant, meta tkun fuq il-palk mimli enerġija, l-enerġija tispikka tiegħek fuq il-palk. Għallu li darba ħarab lek il-mikrofon minn idejk. Kif? Iva. Darba kont jgħat show f'teatru għaw lokali u konna għedin tlet kantanti fuq il-palk ġifiri u għat li jena insomma jena bata nkun fuq il-palk ma nafx sekonda. U fost il-bis kollu li kelli, minnom kena il-mik fuq l-stand u biex najat il-nies, tajjart il-mik u datar literalment ġifiri. Il-mik tar fuq l-udjenza. Tar fuq l-udjenza, iva. Wasal xi l-ħames row, sa dak kien hemm il-bogħod ġifieri, wasal xi l-ħames row biex dara ddaqqa li tajtu. U laqgħet il-ġaħat. U x'għamilt ma kellekx biex tkanta mbagħad? Le, meta ddubbajna ma taħdejna kienet xi ħaġa improvviżata u safra tant laħaq dal persuna miskin. Wara li ħadd daqqa bil-mikrofon. Ma qatx qumu, qatt jqassam il-mik il qudiem. U l-ġenur għandi. L-ewwel kantant tal-familja Neville. L-unika ħanifqa. L-unika kantant. Forsi issa ġenerazzjoni ġdida. Għandna xi tnejġu għadda ma nafx. Bħalissa jkantaw ħafna qegħdin. Probabbli. U minn ftit ieħor fil-fatt nixtieq nkun naf ir-reazzjoni tiegħek meta ħadd l-aħbar li ħassir missier ta' tewmin. Intom qegħdin żewġ aħwa le? Ija. Inti u Hook u min kien l-iktar qalil żgħar? Inti jew Hook? Jiena ta'. Inti? Għax jiena dejjem jiena kompetittiv ħafna. Rrid nirbaħ dejjem. Fil-fatt Hook hekk qalli dak ma kienx jaċċetta telfa meta konna żgħar. Eżatt. Konna nġildu ħafna minn dat tip tal-lopu u ma dejjem rrid narif ħan nirbaħ jiena ġifieri b'xi mod. Kont il-kbira xiena senti ikbar minn ukoll. U b'xi mod dejjem ġifieri rbaħt. Meta bdejtu tilagħbu tal-wrestling, min kien se jkorri inti jew Hook?
Le, jien korrejt kont. X'għamiltu x'ġara eżatt? Għax naħseb darba minnhom ma kienx aċċetta li telfitta dejjem. U għad li jinta parsi qed nifraħ taf kif tagħmel meta tkun żgħar tifraħ li rbaħt jekk ta' parsi hemm in-nies faċċata hekk. Kellna dassu fan kbirek L-shaped insomma konna noqogħdu niġġieldu fuq aħna konna żgħar ta' xi 5, 6, 7. Jiġri data 5 snin qed ngħid. Mola, mola, mola. Dan naħseb qabżitlu dak il-ħin kien u qatt li qed nifraħ ġie minn warajja mbuttani kien. U għajt minn fuq s-sufan, u dim kien hemm il-coffee table, u għajt fuqha, u kont hekk tidejja. Tarres link ta' vera, fuq il-coffee table. Nevel ħamor wara waqfa żejra ta' rikilami, kif niġu lura għalik għandi filmat li wis probabbli ħajqabdek naqra nostalġija mhux ħażin, ħodna lura ftit snin mhux ħażin. U rrid inkun naf x'kienet ir-reazzjoni tiegħek meta sir taf li ħajkollok tgħumin. Okej. Ħamor wara naqra rikilami. Nilqakom lura għal-prime time qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Neville Refalo. Jekk għadkom kemm tinaqdu magħna issa, tliftu storja tajba ta' kif Neville Refalo sparalu l-mikrofon minn idejh u spiċċa fuq l-udjenza. Neville, ftit tal-xhur ilu sirt missier għall-ewwel darba, kellek tawmin. Ekko. Il-ġurnata li sir taf li inti u Corazon ħajkolkom tawmin, fej kont, kif ħadd l-aħbar, x'ġara? Li konna morna namlu ultrasound, l-ewwel ultrasound li morna namlu kien xi tent week minn għalija u konna morna beħsib ħażin, ġifieri għax kien naħjel li forsi kien hemm xi problema. U konna morna insomma, l-ewwel ma rridux daħluni minħabba l-COVID. Għax is-sitwazzjoni. Għax kienet is-sitwazzjoni xi ħażina. Però ovvjament wara ħafna ġlied għaliex jekk kienet xi ħaġa ħażina mhux se tidħol wieħedha, mhux xi ħaġa li tagħmel. U issu aċċettaw insomma. U għamilna l-ultrasound kollox sew, tajjeb ħafna u hekk, qabel ma mmorru, qabel ma konna sejrin. Qalt nisma' stenna u sekonda għax qed nara xi ħaġa oħra. U jiena mill-ewwel irrealizzax qed nara xi ħaġa oħra. Le, ma mhux mill-ewwel. U kif qalet hekk isu blank jgħid jien. U mbagħad kif qalet għax naħseb mhux ħajkolkom wieħed imma tnejn. U kif qalet hekk ma fġer iktar. Iġbri ħassek ħażin. Ara Corazon, tiprofa tlaħħaq ma l-aħbar, tiprofa tlaħħaq miegħek. Rigratni abjad karti għax ma tqalt li tipa wara. Ma nafx qalet iktar ir-radjografi raw minn kien qed joħsieb, ma kellix idea x'qal iktar, ġifieri x'qalet iktar. F'sens ħażin, ħassna ħażin. Għax pratikament l-aħbar kienet. Għax kienet għax jiena tħalt bl-idea li għall-ħares qatt kien ħajkolna problema u ħriġt bit-tnej. Nevel nimmaġina li l-ħajja bżorġ b'tawmin id-dar. Newborns, miex faċli. Le, miex faċli, miex faċli. Però ħanajlek, kollox tlaħħaq fis-sens, tittamel kollox doppju, tittamel iktar, tqassam il-ħin aħjar, tara kif ħadd tagħmel ċertu affarijiet, jiġifieri jekk għal tifel għandek bżonn kwarta, għal tnej għandek bżonn nofsija. Taf kif? Jiġifieri tqassam bil-ħin, tipprova tara kif tlaħħaq, tipprova torqod. Meta jiġi nofsija ċans li jkollok, jiġifieri Imma mbagħad ħares li jom u tinsa kollox. Tinsa kollox hux vera. Neville, għalik għandi filmat. Laħi ħodna lura naqra żmien mhux ħażin. Okej. Imma mbagħad ħanħalli f'idejk biex tgħidlek hemm ħadna żmien lura, tajjeb. Ħa narawha. Ukoll. Neville, dik kienet l-ewwel xena għaddert fuq il-television. Ekko. Dik kienet naħseb xi 15-il sen ilu dik. Eżatt, 15-il sen ilu. Dar tas-soru da. Id-dar tas-soru, seri dar tas-sor kien saret fuq dan. Kienet l-ewwel esperjenza tiegħi fuq television, nirringrazzja lil Mark Doneo dak kien l-ewwel opportunità li qatt tani u dak kien Rejku Tajjer li kien fix-xena miegħi hemmhekk kienet efimni. Debut jisu tal-karriera. Ek jiġi, jiġ vera, pero għalaqna s-serata tal-lejla bit-throwback għawi, juh, mista xin. U kalla kem kelli xar. Neville, għandif titri għalli zar biex nir-ingrazzja ktar li ġejt tiltaqa miħaj l-lejla, nuri apprezzament zer, fil-fat naf li l-ġurnat tijak tkun impenjattiva mmen, su għalek grazzi għal-Berokka li kanna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bliktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal-Fjord Vita għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' ċeder cheeses li bihom ħajrna xelek tikrea dak il-cheese platter perfett.
grazzi ħafna. Neville, u l-komplament tal-festi tajba, u għora li l-għati. Emmi li t-tajjeb u s-sena ġdida. Grazzi tal-istadina. Grazzi ħafna. Thank you.